Min Ġunju se jgħidlu fis-seħħ li permess tagħhom se jkun faċilitat ix-xiri ta' vetturi għadċessibli minn persuni li jamlu użu mis-Sigġju tar-Roti fostum vetturi li biex jinstaqu is-sewwieq jista' jibqa' bil għedan fis-sigġu tar-roti dawn l-iskemi tħabbru mill-Ministru responsabbli mill-inklużjoni Giulia Farrugia Portelli. Il-Ministru spjegat li l-ewwel skema se ta' impersuni b'żabilità jixtru vettura li tippermetti lhom insuqu direttament mis-siġġu tar-roti tagħhom. F'dan il-każ huma se jibbenefikaw minn sussidju sa' 20 u l prezz tal-karozza. Giulia Farrugia Portelli sostnit li din l-iskema setati aktar indipendenza għas se tippermetti l persuna b'diżabilità li tmur fejtrit trid meta trid u mingħaj ma tkun tiddependi fuq ħaddieħor għat-trasport. Dan fil-waqt li t, t l skema se toffri għajnuna finanzjarja biex xiri ta' vettura użata modifikata li kolla lift jow rampa għall ċesta ta' siġu ta' roti u li tkun reġistrata malta. Sallum di dill-iskema kienet miftuħa biss għal karot ġodda. Bek dawk li ixru karotza użata modifikata li tkun reġistrata diġa se jibdow jina taw il-possibilta li bbenefikaw minn sussidju sa' 10% fu l-prezz tal karozza Il-kap ezekutif ta' Aġenzija Support, Oliver Šikluna, id-deskriva iż-żoċ skemi pala passiħor il-qoddim floti ta' servizzi għal-persuni disabilta.